Roderick u Paul Scicluna, Tewmin ta' 40 sena minn Bormla, inżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja li wettqu 5 serqiet bejn it-28 ta' Deċembru u 18 ta' Jannar li għadda. Huma ġew arrestati mill-Pulizija fi ħdan l-iskwadra ta' kontra r-reati violenti fi ħdan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello l-aħwa Scicluna ġew mixlija b'żewġ hold-ups fiż-Żejtun, serqa minn Ħal Tarxien u oħra f'Raħal Ġdid u serqa oħra fuq anzjan fiż-Żejtun. Il-Qorti ordnat li ż-żewġ tirġiel jinżammu arrestati wara li d-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Il-Qorti tal-Appell ikkundannat lil Wayne Portelli iħallas multa ta' €1,800 u sospenditlu il-liċenzja tas-sewqan wara li l-ewwel qorti kienet illiberatu mill-akkużi li nġiebu kontrih minħabba żball f'dokument tal-Pulizija. Fil-qorti jingħad li l-affidavit imressaq mill-uffiċjal tal-Pulizija li tenna lil Portelli l-qorti kien hemm numru nieqes mill-karta tal-identità tal-akkużat. Il-prosekuzzjoni kienet appellat mid-deċiżjoni għax argumentat li ma kienx sew li minħabba żball l-akkużat joħroġ illiberat. Il-każ seħħ f'Diċembru ta' sentejn ilu meta Portelli rrifjuta li jagħti id-dettalji tiegħu lill-Pulizija wara li lemħuh fil-pjanċa ta' reġistrazzjoni fuq id-dashboard. Kien hawn li l-Pulizija xammew rieħa qawwija ta' xorb u li l-akkużat beda jħawwad fi kliemu. Saħansitra rrifjuta li jagħmel it-test tan-nifs. Il-Qorti tal-Appell ikkonfermat li n-numru tal-identità tal-akkużat dejjem imniżżel tajjeb, ħlief meta ġiet ippreżentata l-istqarrija tal-Pulizija. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera qal li l-iżball kien ġenwin u għalhekk sambet lil Portelli ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.